Matul il-laqgħa tal-Kunsill Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista, deputat Franco De Bono li tkellem qabel Ostingat saħaq fuq l-importanza li ministri jerfgħu responsabilità politika fuq temi ta' importanza nazzjonali. Franco De Bono li telaq mill-laqgħa wara 45 minuta ikkonferma li baqa' sod fuq il-pożizzjoni tiegħu dik li se jastieni mill-vot fil-mozzjoni li titlob għar-riżenja ta' Ostingat. Għajt is-sostni l-pożizzjoni tiegħek? Franco De Bono ma kienx l-unika deputat nazzjonalista li esprima din il-pożizzjoni matul il-laqgħa, sitwazzjoni li waslet biex il-Ministru Ostingat tabis kumment xogħol fi triqtu l-barra mid-Dar Ċentrali. Ma nitkellimx bħal ħadd ieħor x'jisir fl-Eżekuttiv. Franco De Bono qed jipprova jġib l-appoġġ ta' deputati l-oħrajn fil-grupp parlamentari nazzjonalista biex mhux biss jappoġġjaw fl-apert, imma wkoll biex jagħmlu bħalu meta l-mozzjoni tiġi għal vot. Fit-tmiem il-laqgħa l-Prim Ministru Lorenz Gonzi qal li s-suġġett ta' trasport pubbliku kien għadu ma ġiex eżawrit u li kellhom ikomplu jitkellmu dwaru nhar it-tnejn li ġej. Binna li din il-laqgħa issir issa nhar it-tnejn li ġejjin u ikonna preżentazzjoni fid-dettall. Kien hemm ukoll Franco De Bono, Prim Ministru, li qal li jastien fuq il-mozzjoni. Ciao. Thank you. Il-mozzjoni tal-oppożizzjoni dwar it-trasport pubbliku se tkun diskussa nhar il-ġimgħa, 4 ta' Novembru.